Il-Fondazzjoni Satar nediet applikazzjoni diġitali tar-Rivista Popolari Satar. L-inizjattiva saret b'investiment ta' 20,000 euro mill-Voluntary Organization Project Scheme. Ir-rivista li ħafna Maltin fit-tfulitom kienu jissennewha kull xahar ta' fil-bidu tagħha fl-1971. Kien il-moviment Awmin Letterarju li tal-ħajja lil din ir-rivista bilan li tinxejjed aktar il-kitba Maltija. Għal 51 sena sħaħ din ir-rivista baħet id-dur f'idejn l-istudenti. Madwar 50 sena wara li ħarġet l-ewwel edizzjoni tas-Satar, il-Union tal-Allema, l-MUT, ħadet din ir-rivista f'idejha. Illum wara kważi 370 ħarġa, din ir-rivista se tkompli tiġġedded u tagħmel qabża oħra din id-darba fid-dinja diġitali. Iċ-Chairperson tal-Fondazzjoni Satar spjegat li din l-app hija kontinwazzjoni naturali tal-proġetti mwettqa mill-Fondazzjoni sabiex ir-rivista Satar tasal għand it-tfal tal-lum. Tista' titniżżel kemm mill-App Store u anke mill-Google Play, se tkun b'xejn, kull ma jrid jagħmel user biex jaċċessa hija li jirreġistra jekk mhux diġà għandu reġistrazzjoni fil-website tagħna u fija se jkun qiegħed isib sezzjonijiet features differenti fosthom x'taqra r-rivista mela tista' tniżżel ir-rivista u taqra direttament, videos, siltiet moqrija, il-ħanut fejn tista' tabbona fis-Satar u iktar il quddiem se jkollna wkoll sezzjonijiet ġodda bħal Pinġi u l-lob. Hija spjegat li permezz tal-app wieħed se jkun jista' wkoll jisma' stejjer bil-Malti waqt li jkun qiegħed jaqrahom flimkien ma' numru ta' karatteristiċi ġodda. Il-Ministru għall-Inklużjoni, l-Għaqdiet Volontarji u d-Drittijiet tal-Konsumatur, Giulia Farrugia Portelli, għal li l-iskema bħal ma hija l-VOPS tinċentiva u tajn l-Għaqdiet Volontarji biex ikomplu jkunu sostenibbli u jkomplu jġeddu. Il-Gvern jieħu gost li jagħti s-sosten tiegħu lil dan il-proġett li issa se jmur jagħmel dik il-qabża li jmiss, il-libsa differenti, il-libsa diġitali li se tkompli żżomm kumpanija lil eluf ta' żgħażagħ studenti Maltin u Għawċin.